b'mod ġdid u din kienet lajta tagħna imma mhux slogan ta' kif naraw l-affarijiet. Spiċċa l-intervista fuq ir-radju tiegħu bil-mod ġdid u għamel 3 kwarti l-istess bħal ta' qablu. Tul l-intervista fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija kompla bis-sensiela ta' dikjarazzjonijiet negattivi. Bħal predeċessur tiegħu li ħattru kelliem għal good governance, Adrian Delija fetaħ attakk bla rażan kontra l-investiment tal-green currency f'Malta. Għadu kif semma dil-ġimgħa għax irrid insemmija wkoll għax kuljum ikun hemm, ġifieri tipprova ma tinsiex ta' kollu li qed jiġri. Qed jiftaħar illi saru investimenti ta' 99 miljun minn għalija fil-crane currency. Delija attakka wkoll investiment ta' Stewart Healthcare fl-isptarijiet tagħna. Fl-isfond il-gvern ta' żidiet lil għalliema fl-iskejjel matul l-intervista spikkaw ukoll dikjarazzjonijiet surreali min-naħa tal-kap tal-oppożizzjoni. Il-Labor kontra it-talim, kontra l-edukazzjoni. Sa dan it-tant, Adrian Delija anki fuq ir-radju tiegħu waħdu ma jmerih ħadd spiċċa jinfex f'aktar attakki flok spjega il-viżjoni li għandu hu għall-pajjiż. Il-Partit Nazzjonalista l-viżjoni fit-tul għall-edukazzjoni u anke għall-ambjent. X'qed jgħidilhom lin-nies? X'qed nofru? Mela l-ewwel il-Partit Laburista bil-fors m'għandux viżjoni fit-tul.